Waqt diskors fil-Parlament Taljan, il-Ministru tal-Intern Roberto Maroni implika li l-mewt tal-għexieren ta' migranti qrib Lampedusa hija tort ta' Malta. Skont Maroni, l-awtoritajiet Maltin tkellmu mal-awtoritajiet Taljani u qalulhom li ma kellhomx petrol boat li tista' tmur għall-immigranti. Qal li għalkemm id-dgħajsa kienet fiż-żona ta' tiftix ta' Malta li tali ħasset id-dmir morali li tagħmel salvataġġ. Minnaħa tiegħu il-Gvern Malti ċaħad dawn l-allegazzjonijiet u sostna illi mhuwiex vera li qal it-Taljani li ma jistax jibgħat l-Armata Maltija. Qal li fil-fatt kienu Taljani li għal xi ħin ma setgħux jibgħatu l-assistenza. Iżda minflok instab li l-vapur kummerċjali Kartaġine kien fl-inħawi tad-dgħajsa. Ftit wara t-Taljani qalu lil Malta li apparti l-Kartaġine batu fuq il-post żewġ dgħajjes tal-Gwardja Kostiera. Kien f'dawn il-ħinijiet li d-dgħajsa inqalbet u għerqu n-nies. Sa dan it-tant l-Armata Maltija kienet bagħtet il-Petrol Boat P621 biex tagħti l-assistenza u baqgħet hemm matul il-lejl fejn kienet anke assistita mill-ajruplan il-ġdid tal-Armata. Din it-traġedja seħħet 30 mil nautiku taħt Lampedusa, jiġifieri madwar 100 mil il-bogħod minn Malta. Apparti l-kummenti ta' Maroni, rapporti fuq il-medja Taljana wkoll taw l-impressjoni illi Malta m'għenitx lil dawn l-immigranti b'kummenti minn ġurnalisti u preżentaturi f'dan is-sens.